Fl-aħħar ġranet l-Assoċjazzjoni tal-Lokandi u Ristoranti l-MHRA qalet li jekk il-Gvern ser jibqa' jitfa' piżijiet fuq l-industrija ser jispiċċa biex jaqret lis-settur turistiku għal kollox. Tal-istess opinjoni huwa Michael Zammittabona, lukandier ewlieni f'pajjiżna. Id-dawlu ilma fidej il-Gvern għadhom, però ma jagħmel xejn għall-industrija biex jipprova inaqsilna dal-pis għax din hija balla. Mhux pis enormi, speċjalment dak ix-xhur tax-xitwa, meta n-nies mhux iħallsu ħafna, sewwa qed iżomm il-ħaddiema, il-pagi dejjem tilgħin u n-nies kull sena wara l-oħra tiħallsu inqas. Huwa jitkellem dwar kif dawn il-piżijiet mill-Gvern u l-klima ekonomika internazzjonali qegħdin iwasslu biex jitħalla dejjem anqas dħul għal dan il-qasam. Jiġu tour operators sena wara l-oħra jew ma żżid xejn il-prezz jew traħħas. U mbagħad x'qed jagħmlu l-lukandi kollha. Il-lukandi mbagħad hekk jaraw li mhumiex mimlin, jibdew huma stess iraħsu biex jippruvaw jintlew. Jiġifieri sena wara l-oħra qisu l-introjtu għall-industrija nieżla u l-ispejjeż tilgħin u tilgħin u tilgħin. Isostni li apparti l-għajnuna mill-Gvern jistgħu jittieħdu deċiżjonijiet strateġiċi li jerġgħu jagħtu nifs lill-industrija. Isemmi li pajjiżna għandu jerġa' jixtri lura iż-żewġ runways tal-ajruport mill-kumpanija Awstrijaka Seed tal-MIA. Jerġa' jiġu fidej il-Gvern daw ir-runways u b'xi mod jew ieħor u hemm mod kif jixtrihom lura il-flus li qed joħroġ biex jissussidja. U l-flus li qed ituhom l-Air Malta da jista' jbaxxi l-landing fees ta' kulħadd. M'hemmx għalfejn nissussidjaw iżjed u iżjed aeroplani jiġu u iżjed turisti jiġu. Jiġifieri di għalija essenzjali, ir-runways b'xi mod jew ieħor irridu nippruvaw nixtruhom lura.